Wara li d-deputati nazzjonalisti ilmentaw li l-Grupp Parlamentari Nazzjonalista jinsab fi stat ta' diżorganizzazzjoni u konfużjoni, il-Partit Nazzjonalista sejjaħ laqgħa tal-Grupp Parlamentari għall-24 ta' Settembru. Id-data ġiet żvelata minn The Sunday Times of Malta, l-istess gazzetta li l-ġimgħa irrapportat kif qatt ta' deputati nazzjonalisti kienu frustrati minħabba li l-kap nazzjonalista Adrian Delija ma bedix ilaqqa l-Grupp Parlamentari. Bl-aħħar laqgħa tal-Grupp Parlamentari saret f'Ġunju li għadda minkejja il-Parlament kien għadu jitlaqqa f'Lulju. The Sunday Times irrapportat kif il-ġimgħa wara li ħareġ l-artiklu deputati nazzjonalisti ġew informati bil-laqgħa tal-Grupp Parlamentari li se ssir fl-aħħar tax-xahar ġimgħa qabel jerġa' jiftaħ il-Parlament. Minkejja dan, il-kap nazzjonalista Adrian Delija f'intervista li kellu fuq Timestock mera l-fatt li l-Grupp Parlamentari mhux jitlaqqa u akkuża deputati tiegħu b'intenzjonijiet ħżiena. Those sources are giving you incorrect information. I would be very happy to meet those sources and obviously... No, I can't reveal my sources. But if they are MPs, they are MPs who have intents which are not good intents. Laqda fil-gruppi parlamentari hija xi ħaġa li llum saret tiddistingwi iktar minn qatt qabel il-partiti politiċi. Al kontrarju tal-ġlit intern li hemm fil-Partit Nazzjonalista, il-grupp parlamentari tal-Partit Laburista huwa maqut u qed iħejji biex meta jerġa' jibda jitlaqqa l-Parlament ikun jista' jressa l quddiem numru ta' bidliet oħra għal ġid tal-pajjiż. Wara li l-ewwel sena tal-leġislatura kienet waħda bad kbir ta' riformi, iż-żmien li ġej mhux se jkun differenti. F'kummenti mal-Gazzetta Kulħadd, il-wib tal-Grupp Parlamentari Laburista Byron Camilleri saħaq li kull bidla tkun diskussa fil-fond fost il-Grupp Parlamentari tal-Partit Laburista. Dan flaqat li huma spissi u li jħallu ħafna frott. Għandna atmosfera mill-isbaħ li twassal għal diskussjonijiet mill-aktar miftuħa li r-riżultat tagħhom ikun li dak li jkun qed jiġi propost jittejjeb iktar u iktar minn hekk meta nitilgħu fil-Parlament nitilgħu hemm bħala grupp parlamentari wieħed żied il-wib tal-Grupp Parlamentari Laburista. Fisser kif hekk kif il-Gvern daħal fit-tieni sena tal-leġislatura tiegħu l-aġġ tal-Grupp Parlamentari Laburista biex jinkiseb iktar ma nqas xejn u fakkar kif fost oħrajn bdew it-ħejjiet biex kun imressaq il-budget tas-sena d-dieħla li mistennijin ara fit-22 ta' Ottubru.